L-interess tal-ħaddiema Maltin u Għawċin għandhom jingħataw l-importanza li jixraqilhom għax kemm negozji kbar kif ukoll żgħar iridu jagħtu semhom biex ir-rota ekonomika tal-pajjiż iddur. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt żjara li għamel f'fabbrika artiġanali f'Taqali fejn saħaq li l-partit lest ikun it-tarka ta' dawn il-ħaddiema. Il-Partit Nazzjonalista huwa ċar f'dan ir-rigward, aħna nemmnu fin-negozju u n-negozjant Malti, aħna nemmnu fin-negozji tal-familja, negozji żgħar, medji u kbar illi qegħdin propju huma iħaddmu l-ekonomija. Bernard Grech saħaq li n-negozji Maltin u Għawċin jeħtieġilhom sistema ta' tassazzjoni li tkun realment ġusta, mibnija fuq prinċipji li jsaħħu lill-intrapriżi sabiex jiżdied l-investiment fl-impjegati. U tant nemmnu f'dawn in-negozji li rriduhom jimxu l qudiem u jriduhom jikkompetu f'suq lokali imma wkoll internazzjonali. U għalhekk Partit Nazzjonalista jrid illi jara l dawn in-negozji ikollhom tassew level playing field fejn tidħol it-taxxa. Matul din iż-żjara Bernard Grech tkellem ma' diversi ħaddiema fejn rax jirrikjedi x-xogħol artistiku f'dan is-settur b'talent imprezzabbli u tradizzjoni li timxi minn ġenerazzjoni għall-oħra. Wassaħaq illi mhux biss nħarsu lejn investiment fis-sod iżda anke viżjoni fit-tul. Li dawn in-negozji mhux biss ikun jistgħu jinvestu, ma jkun jistgħu jkabbru anke l-prodott Malti jikkompetu ħalli jkomplu jkabbru l-ekonomija tagħhom imma wkoll l-ekonomija tal-pajjiż. Fil-waqt li bosta tkellmu mal-kap tal-Partit Nazzjonalista partikolarment dwar l-isfidi li spiċċaw ħabtu wiċċhom magħhom fl-aħħar sena u nofs u x'hemm bżonn għat-triq il-qudiem sabiex il-ħaddiem Malti tassew ikun rispettat u moti dak kollu illi jixraqlu.